L-Europarlamentari Nazzjonalista Peter Agius ma jridx li pajjiżna jingħata fondi Ewropej għal proġett tal-EcoHive. Dan ħareġ f'artiklu ta' opinjoni fuq il-Gazzetta Illum fejn Agius ħareġ għanta bla ħabel kontra dan il-proġett li huwa l-akbar wieħed tax-xorta tiegħu li qatt se jkun sar f'pajjiżna fejn se jdawwar l-iskart f'riżorsa u bekk jitnaqqas il-bżonn ta' miżbliet ġodda. Fuq l-lum b'reazzjoni għat-talba tal-kap eżekuttiv tal-Wayserv biex jiġu ntużati fondi Ewropej għal dan il-proġett, Agius sostna forsi CEO tal-Wayserv jaħseb li l-Unjoni Ewropea troxxi l-flus fuq kemm għandek wiċċek ħelu. Għal Agius il-proġett tal-Wayserv huwa putting lipstick on a pig u qal li l-proġett għandu riperkussjonijiet serji fuq is-saħħa u l-kwalità tal-ħajja. Peter Agius anke ħareġ kontra l-mudell tal-inċeneraturi billi qal li proġett simili fid-Danimarka kien fjask. Dan huwa l-kollu żbaljat tant li l-proġett li kritika Agius rebaħ numru ta' premji. L-artiklu ntis biss biex ixewwex li residenti kontra l-proġett EcoHive jikkonferma l-intenzjoni ta' Agius dik li jaħdem kontra pajjiżna barra minn xtutna. Saħansitra ammetta dan waqt li tkellem kontra l-proġett mal-Kummissarju Ewropew Jessica Roswell, dan meta l-istess kummissarju tajt li l-ekonomija ċirkolari hi fundamentali għall-kompetittività Ewropea. Il-Kummissarju Ewropew kienet qalet lil Agius li proġetti bħal dak tal-EcoHive huma parti minn strateġija tal-immaniġġjar sostenibbli tal-iskart u li l-Kummissjoni lesta tajn lil Malta biex titjieb l-ekonomija ċirkolari. Aktar kmieni din is-sena l-Wayserv rapportat lil Agius għal miżinformazzjoni li qed jagħmel kontra dan il-proġett ta' fejda għal pajjiżna.